Kien l-ewwel Christmas li kont mifrud mill-familja jena, u kont ħassab inqas tal-familja. Imma ġidni opportunità li nista' ngħin il-proxmu tiegħi dak iż-żmien. Kont qed naħdem ma' wieħed uffiċjal ċertu Paolo Bosch Bonaci, kien jgħallimni nagħmel kejkijiet u Christmas logs. U konna nagħmlu dawn l-affarijiet u ġieli konna nagħtu donations minnhom lil Pottino Cares, kontribuzzjonijiet lejn il-Pottino Cares, li hija xi ħaġa sabiħa. Bli tal-lim ġewwa l-ħabs jiena qed insarfu fuq barra. Eżempju, kont inkun ma' Maġġor ieħor fil-Ċina, Maġġor Marko kien jgħallimni nsajjar. Issa ġietni okkażjoni li f'lejlet il-Christmas hawnhekk id-dar ta' dar Patri Leopoldo kollha nintaqgħu resident. Flok nħorġu barra niġru fit-triq u nixorbu u nisfnu da, nagħmlu xi ħaġa għall-komunità. Noqogħdu hawn insajru għall-anzjani tal-gżira. U nagħtu xi ħaġa lura lejn il-komunità, mhux noħdu biss. Tallimt ħafna hemmhekk u nħossni li mhux ħajti biss irranġajt hemmhekk, nirranġajt ruħi wkoll għax kont bidem kif ngħidu mhux pastaz, imma bniedem li ma kontx qed nimxi fid-direzzjoni tajba tal-Alla u sibt il-Alla hemmhekk u għinitni ħafna. Ġejt hawnhekk minn wara l-ħabs għax ma ġejt homeless ma kellix fejn noqgħod u laqgħuni ħafna dawn in-nies. Bil-fondazzjoni tagħmel ħafna ġid.